Merħba u l-persuna interessantissima li ħaniltaqgħu magħha llum hija mill-belt. Għara fej qegħdin, għara naqa xi ġmil ta' post tkun toqgħod faċċata tal-Parlament. Ma naħsibx li dik hija l-isbaħ ħaġa li toqgħod faċċata tal-Parlament. Toqgħod tara l-irjus il-kbar minn fuq. Naħseb hawn affarijiet isbaħ. Imma ħankun qed niltaqgħu ma' persuna interessantissima oħra bħal dawk li nġibulkom aħna kull ġimgħa. Tlaqna? Btola. U nistennew għax di għandha xi seba' solari, ninżel miskina. Seba' u bla lift? Number 7 hekk jiġi. M'għandniex lift. M'għandhomx lift. Emmi. Bonġu dor. Bonġu. Xi ġmil ta' ġurnata ħarġet, Kważi nislaw ngħidu li sħana f'Jannar. Sħana sew, Għax inti mill-belt propja dor. Pura. Minn dawk li tajt tal-grazzja tal-lam il-bet. Dik il-kelma. Dik il-kelma eżatt. Tlaqqana ma' ħafna beltin illum, mhux hekk. Marru, tlaqna? Tlaqna. Warajk. Okay. Edin qoddim dan il-post illi llum huwa taħt l-uffiċċju tal-Prim Ministru sewwa, imma mhux minn dejjem kien hekk, hawnhekk jgħidulu tal-Pilar. Hu x'dor, x'inhu dal-bini? Qabel kienet skola, kienet primary school. Fil-fatt fi żmieni is-secondary form 1 u għamilta wkoll. Kien hawn il-form 1 biex imbagħad tagħmel eżami għal form 2 skola fejn tgħaddi. Hawnhekk kienet barra li skola kienet ġifi bil-kappella kellha s-sorijiet jieħdu ħsieb it-tfal għal praċett u għal griżma. Jien fil-fatt konna tissem tiegħi nagħllem it-tfal tal-griżma. Ħalli għalik anke dak iż-żmien, Anke dak iż-żmien. Kelli 4 tfal għax meta laħqet iż-żgħira bdew inaqsu l-klassijiet biex jitinalaq għax ma kienawx biżejjed sorijiet biex jieħdu ħsieb. Ġifieri inti konti timxija u tiġi hawnhekk l-iskola. Minn hemm fuq għalaw kuljum praċett ninżel. Tab xejn dejjem fit, dor, inti għax anke lilna mexxitna mexxija. Ħalpejati Pawli kif jgħidu. Ġifieri qattajt, imbagħad kont librarian, konna darba f'ġimgħa nbidlulhom il-kodba lit-tfal u nieħu ħsieb il-library, mhux waħdi, kelli oħra miegħi llum Alla jaħfrilha għax mietet Lilien Galja u kont fil-PTA norganizza l-coffee mornings, nagħmlu l-hot dog day hawnhekk stess, imma l-coffee morning konna nagħmluh dejjem barra. Barrek ek ma ikun hemm sister ma tiflax nipplejsjawha. Iżda dak kien il-rol tagħna. Għalhekk tagħmel volontarjat. Dejjem volontarjat. Dejjem, anke jekk ma tiġix il-mejd. Kont nagħti. Mela kull kantuniera taf mill-iskola. Iva. Ħalli miss? Tlaqna. Ont fajna propja fuq fossa minn tal-belt, għax il-fossos mhux fil-Furjana biss qegħdin. Mhux hekk u aħna dawn il-fosos tagħna. Tal-belt. Anka fossos għandkom, Kollox għandna ġol belt. Mhux ħanitkellmu fuq il-fossos, imma fuq il-binja li hemm warajna. Dik x'inhi eżatt? Kienet primary school, ġifieri kienet għal żmien twil, u mbagħad bnew waħda għan North Street infett magħha u di bħal speċi ma baqgħetx tintuża. Issa llum il-ġurnata tintuża għal-Metzek u għal-London. U li jinti invigilator ukoll biex tkun qed tagħmel xi ħaġa. Imma fi żmien hemmhekk kien isir attivitajiet spiritu pront kull nhar ta' ħadd u x'hekk. X'kontu tagħmlu meta kontu sar? Konna nhar ta' xogħol sakemm tiftaħ l-iskola kien hawn il-bombi mad-dawra noqogħdu naqbżuhom waħda wara l-oħra. Kienet it-triq kollha. Fil-break tal-iskola niġu hawn nilagħbu u nhar ta' ħadd kienet rikreazzjoni għall-irġiel jilagħbu l-futbol. U l-nisa anzjani ġorrokna ta' fej l-iskola u jilabu t-tombla. Kollu spiritu pront, imma xej organizzat. Xej, ħadd ma kien hemm lider u kulħadd jiġi f'dan il-post, kulħadd jieħu ir-rol tiegħu. Imma kull nhar ta' ħadd dejjem kien ikun hawn din l-attività. Ħafna. Irid ikun maltem biex ma kinux jitilgħu. Kienet veru żmien sabiħ. Għax illum il-ġurnata, issa kullum kien mejjed. Għalli jmiss? Tlaqna. U qabel inkomplu għaddejjin bħas-soltu dejjem infakru ngħidulhom boj. Mela, like fuq il-paġna ta' Infrastructure Malta jekk għadkom ma fastux like, share ta' dan il-video u jekk oġbok xir jagħmel. Tkompli tara s-serje kollha minn wieħed għal wieħed għal ieħor għal ieħor.
Dwar, x'intom tagħmlu eżatta? Aħna u hekk qed niltaqgħu. Hum illu, qegħdin nisimhom illu. Il-grupp hija ħiliet tal-komunità. Allura qegħdin niskopru x'ħiliet għandhom il-beltin. Qed nippruvaw niltaqgħu magħhom u dawn li għandhom it-talenti u barra hekk niltaqgħu aħna stess beltin biex naraw fejn nistgħu ngħinu. U darba f'xahar ikollna din il-laqgħa u kulħadd jesprimi l-opinjonijiet tiegħu. Fil-fatt qed isir ħafna ġid f'din il-laqgħa. Għax anke bħala nies li għandhom it-talenti sumuħbi, sirna nafu bih milux tlifna wieħed milli kellu talent kbir Viktor Xerri, għalkemm ma kienx mill-belt, kien kiteb ħafna fil-knejjes tal-belt. Ma nafx kemm il-ktib ħareġ, xar liħor telaqna. Kien ikun parti magħkom hawnhekk? Kien ikun preżenti magħna u kien jagħti ħafna idejat, fil-fatt li kien jgħidilna intom mhux beltin, vallettani. Li aħna l-anzjani ikonna laqdiet tagħna l-ewwel qabel ma naħġbu b'ħaddieħor, aħna x'fadlinna issa. We have to look after ourselves ukoll. L-ewwel aħna iż-żgħażagħ qed jaħsbu għalihom diġà. Sewwa, issa aħna isna mhux minsijin, imma maħniex iffokati daqskemm huma ffokati iż-żgħażagħ u t-tfal. Dwar, fejn ġibtna? Hawnhekk il-Knisja Parrokjali ta' San Pawl li dal-waqt ħan niċċelebraw il-festa. Inti attiva, o? Ħafna. U kemm ilek attiva f'dik li? Issa ili ma 32 sena. Nagħti is-sem tiegħi fil-parroċċa. U x'tagħmel hekk fost għal? Ħanajla, qiegħda fil-kor parrokjali. Nallem id-dottrina il-boys tal-praċett, norganizza darba f'xahar il-Lady Circle għall-anzjani. Fl-aqda tal-Pawlini nirrappreżenta bħala presidenta tan-nisa. U meta jkunna jmissna l-ħasin, niġi nagħti daqqati. Id-dieħla għatli, d-dieħla kalla jrid. Dwar, mhux ħanajt kemm għandek żmien, imma d-dieħla għandek il-birthday ukoll. Imma mhux kien ħanħallija x'ħajjoħdu l-ġurnata. Imma jiena taf nixtieq nwassal wara li ntqajt miegħek illi m'intix żgħira. Le, ta' żgur li le, anzjana. Imma naqseb tant inti attiva li żammejtru hekk żagħżugħa. Nipprova. Nagħmel il-coffee mornings. Ma waqfitx, lista sħiħa. Dwar aħna grazzi tal-li dawrna dawra sabiħa ħafna u dawra kbira ħafna mal-belt. Mexxejtkom ftit. Mexxejtna nara mhux ħażin, imma ngħidulek jalla tibqa' attiva u tibqa' toħloq ħafna affarijiet bħalma tagħmel. Nisperaw, jalla l-bambin jisrifni aktar omor, ħalli nkun nista' nagħti is-sem tiegħi. U la ġejja, viva l-festa ta' San Pawl. Viva l-Manjus li qiegħed warajna.